skem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jilħamar diġ jizda joġobni li ħerġaluna nitri ħazina u jibda Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom il-ġurnata tajba, inġbarna hawnhekk fid-dar tal-Mulej illum il-ġimgħa u xekk fir-Randan imqaddes, ejjew nitolbuh lill-Mulej jagħtina l-grazzja tal-konverżjoni sinċiera. In-nisrani li mhuwiex konvint li għandu bżonn jikkonverti huwa nisran li għadu ma bidiex. In-nisrani ħajtu kollha hija konverżjoni għaliex f'ħajtu kollha irid jagħmel ħiltu dejjem iżjed biex isir jixbaħ lil Ġesu. In-nisrani li jieqaf, in-nisrani li jidħol f'ċertu status quo, ma jħoss il-bżonn li jinbidel, huwa nisrani li għadu ma femx u xekk il-mixja nisranija xi tfisser. Jew għalhekk bil-qalb eżis ħuti nitħejjew għal din l-Ewkaristija biex nilqgħu lil-Mulej f'ħajjitna fil-kelma u fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu billi nitħejjew u nitolbuh jaħfrilna ħtijietna fi ftit mumenti ta' skiet. Int salvazzjoni ta' min jittama fik, Mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtna Marie Bonell. Nitolbu. Għamel Mulej li juliedek jitħejjew kif jixraq għal festi tal-Għid biex aħna li b'qalb imħeġġa il-qajna li nrażnu l-ġisem f'dawn il-jiem tar-Randan nigżmu minn dan it-taħriġ frod kbir fir-ruħ għal kulħadd. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Arem il-ktieb tal-profeta Eżekjel. Dan jgħid Sid il-Mulej, jekk il-bniedem ħażin jerġa' lura minn ħtijietu kollha li jkun għamel u jħares il-liġijiet kollha tiegħi u jagħmel il-ħaq u l-ġustizzja u jgħix u ma jmutx. Ebda dnub milli jkun għamel ma nfakkarlu u hu jgħix minħabba fil-ġustizzja li jkun għamel. Forsi jintoġobni il-mewt tal-bniedem il-ħażin, oraklu ta' Sid il-Mulej, mhux aktar joġobni li jerġa' lura minn triqatu u jgħix. Iżda mbagħad forsi se jgħix il-bniedem ġust jekk jerġa' lura mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażin kollu li jagħmel il-bniedem il-ħażin. Ebda wieħed mill-emejjel tajba tiegħu ma nfakkarlu u minħabba l-qerq li jkun għamel u l-ħtija li fija jkun waqa' huwa imut. Intom tgħidu mhijiex sewwa l-imġiba tal-Mulej. Issa isimgħu dar Iżrael. Forsi l-imġiba tiegħi mhijiex sewwa, mhux l-imġiba tagħkom li mhijiex sewwa. Jekk wieħed ġust jitbiet mill-ġustizzja tiegħu u jagħmel il-ħażin u jmut minħabba dan, minħabba ħżunitu jkun miet. Imma jekk il-midneb jerġa' lura mid-dnub li jkun għamel u jagħmel il-ħaq u l-ġustizzja u isalva ruħu.
għax ikun intabaħ u raġa' lura mid-dnubiet kollha li jkun għamel u jibqa' ħaj u ma jmutx. Il-kelma tal-mulej. Jekk taħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jekk taħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Min qiegħ l-art insejjaħlek mulej, isma' Sidi l-leħen tiegħi, ħajkunu widnejk miftuħa jiena u nitolbok bil-ħniena. Jekk taħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jekk taħtijiet intagħti każ mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ? Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek. Jekk taħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Jien lil-mulej nistenna, ruħi f'kelmtu tittama, tistenna ruħi lil Sidi aktar milli l-assisa is-sebħ. Jekk taħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? aktar milli l-assisa s-sebħ jistenna Iżrael lil-mulej, għax għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra u li jifdil l-Iżrael meħtijietu kollha. Jekk tal-ħtijiet intagħti każ mulej, min jista' jżomm sħiħ? Gloria u tifħir lilek Kristu, Gloria u tifħir lilek Kristu. Bedu minnkom il-ħtijiet kollha li waqajtu fihom jgħid il-mulej u ġeddu qalbkom u ruħkom. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: ngħidilkom li jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn dik tal-kittieba u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna tas-smewwiet. Smajtu x'intqal lin-nies ta' dari? La toqtolx. Mela jekk xi ħadd joqtol, ikun ħaqqu l-kundanna. Imma jien ngħidilkom li l-kundanna tisħu wkoll lil min jinkorla l-ħuħ. Jekk imbagħad xi ħadd lil ħuħ jgħidlu ġifa, ikun ħaqqu l-kundanna tas-Sinedriju, u jekk jgħidlu iblaħ, ikun ħaqqu n-nar tal-infern. Mela jekk tkun qiegħed tittella l-offerta tiegħek fuq l-altar u hemm tiftakar li ħuk għandu xi ħaġa kontra tiegħek, ħalli l-offerta tiegħek hemmhekk quddiem l-altar u mur l-ewwel irranġa ma' ħuk u imbagħad talla l-offerta tiegħek. Lil min ikun se jtellek il-qorti, ħudu bil-kelma tajba mill-aktar fejs waqt li tkun għadek miegħu fit-triq, li ma jmurx għatik fidejn l-imħallef u l-imħallef fidejn il-qassies u hekk issib ruħek fil-ħabs. Tassew ngħidlek, minn hemm ġew ma toħroġ qabel ma tkun ħallast l-aħħar 3 ħabbiet. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Eżis ħuti, wieħed mill-aqwa modi kif ngħixu r-Randan huwa bla dubju li nimxu pass pass mal-kelma li għażlet għalina l-Knisja matul dan iż-żmien u x'hekk il-qari mod speċjali joffrilna mixja spiritwali tas-sew sabiħa, ejjew ma ninsewx li aħna maħniex sempliċement naqraw ktieb. Il-mulej qed ikellemna, u għalhekk jekk ta' bil-ħaqq qabel nibdew nisimgħu il-qari lil mulej ngħidulu bil-qalb, mulej xi trid tgħidli inti llum, mulej xi trid tgħidli. U x'hekk il-mulej żgur li jkellemna eżis ħuti. Iva l-mulej ikellemna permezz tal-kelma tiegħu. Hekk illum hekk xolqotna mill-kelma li għadna kemm smajna.
Il-mulej żgur li qed ikellemna fuq il-bżonn tal-konverżjoni llum. U x'hekk, mela Ġesu jgħidilna jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx ħafna aħjar minn tal-kittiba u l-Fariżej, ma tidħlux fis-saltna tas-smewwiet għaliex. Għax il-kittiba u l-Fariżej kienu ħsiebhom fl-irqaqat tal-liġi, f'ħafna affarijiet li tagħmilhom iktar biex tħossok aħjar minn ħaddieħor kważi. Però mbagħad fejn tidħol l-imħabba lejn l-oħrajn kienu jħallu kollox għaddej. Infatti mbagħad hekk jgħidilnu x'hekk la toqtolx okej ħażejn, imma mbagħad jekk tinkorla l-ħowk, jekk tajru iblaħ jew ġifa, inti wkoll tkun qed tonqos. U għalhekk il-mulej illum qed jgħidilna forsi hekk l-ewwel riflessjoni li għandna bżonn nieħdu minn dal-qari u matul da żmien hekk jiena kif nittrattah lill-għajri, kif inħares lejn l-oħrajn, kif inġib ruħi magħhom, kif inkellimhom, kemm inħalli r-rabja tagħmel bija. Eżis ħuti kultant kemm aħna boloħ biex tgħaddi tiegħi fuq ċuċata nieħu xi saħna u noħloq l-inkwiet mal-eżis tiegħi biex minn għalija għaddit tiegħi. Murara x'ħan jieħu b'daqshekk u l-problema minn daqshekk inġibha daqshekk. Dak qed jgħidilna l-mulej illum. Għalhekk imbagħad ikompli jgħidilna u x'hekk l-imħabba tan-nisrani tittilħaq livell ħafna ogħla minn dak li forsi twassal id-dinja saħansitra li taħfer lil min jonqos. Jekk tkun tiela bl-offerta tiegħek fuq l-artal u tiftakar li ħowk għandu xi ħaġa kontrik, ħalli hemmhekk u mur irranġa ma' ħowk. Kemm sinċerament jien taħna nagħmel ħilti biex ma min ikun naqasni jew inqastu nirranġa. Kemm jien sinċerament lest ngħid sorry skużani lil min inqast. Qegħdin ngħixu f'dinja li taħseb li għax tgħid sorry tkun dajjef fil-waqt huwa bil-maqlub. Huwa l-bniedem ta' kuraġġ li jasal li jaċċetta d-djufijiet umani tagħna. Naċċettaw li aħna bnedmin dajfejn, hija vera din verità. U x'hekk, kull imma jaċċettajiex ħlif ħsara ma jagħmilx. Il-kapaċità li ngħid sorry jaħfirli, inqast, żbaljajt u nagħmel ħilti u ma nerġax. U allura l-kapaċità wkoll li naħfer. Jekk eżis ħuti hemm xi ħadd li naqasni u jien jeħtieġ naħfirlu bqa' ċert li hemm oħrajn li nqasthom jien u jeħtieġilhom jaħfru lili u fuq kollox hemm Alla li nqastu u nqastu ħafna u jien ngħidlu aħfirli bħalma naħfer lill-oħrajn. U allura ngħidlu wkoll taħfirlejx jekk jiena ma rridx naħfer. Dan kollu ma jfissirx li l-maħfra hija faċli ta' eżis ħuti. Il-maħfra hija diffiċli ħafna. Però dak li jidher diffiċli ħafna jew forsi anke impossibbli għalina għal min jitlob u jafda falla isir possibbli. Mela jekk jiena xi ħadd naqasni u qed insiba diffiċli biex naħfirlu, ejja nibda nitlob għalih u nitlob li l-mulej jagħti l-grazzja lili li naħfer. U bil-mod l-għajnuna Alla jirnexxielna. Jekk bħala nsar eżis ħuti maħniex kapaċi nwasslu messaġġ fid-dinja tagħna, jekk maħniex kapaċi nkunu il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja, jekk maħniex kapaċi ngħixu mħabba mhux kif tippritka d-dinja eżis ħuti allura x'insar aħna. Jekk in-nisrani u x'hekk x'in jidħol fid-dinja isir bħal bqija ħanejtek. Ejjew għalhekk eżis ħuti llum nitolbuh bil-qalb il-mulej jagħtina dil-grazzja li f'dan ir-randan hekk nirriflettu b'mod serju kif inġib ruħi mal-oħrajn, kif inġib ruħi mal-eżis tiegħi li ngħix magħhom ġol istess dar, kif inġib ruħi ma' dawk li naħdem magħhom fuq ix-xogħol jew ma' dawk li niltaqa' magħhom, kif inġib ruħi. Dawk qegħdin iħossu li Alla qed iħobbhom permezz tiegħi jew Alla ħarsqat bil-maqlub. In-nisrani veru l-ikbar missjoni tiegħu hija li jsir strument f'idejn Alla biex l-imħabba inviżibbli ta' Alla issir viżibbli tanġibbli għall-oħrajn permezz tiegħu. Fil-libertà tagħna aħna l-Alla nistgħu ngħidu iva
li jrid jinqeda bina biex iwassal l-imħabba tiegħu lejn l-oħrajn, walla ħares qatt nistgħu ngħidulu le. U jew ma ninsewx kif smajna ġurnata oħra dil-ġimgħa fuq dan il-mulej qatt jiġġudikana. Jalla ta' bil-ħaq ngħidulu iva bil-qalb mulej. Jiena rrejt li permezz tiegħi l-imħabba tiegħek tasal għand ħafna. Numu bil-wieqfa jogħġobkom, nitolbu lill-Alla missierna biex jaħlisna mill-ħażen moħbi ta' qalbna u jagħtina qalb ġdida u ruħ ġdida. Ngħidu għalhekk, oħloq fija qalb safja u Alla, oħloq fija qalb safja u Alla. Biex l-insara jgħixu l-grazzja tar-Randan billi jersqu bil-fidi u bl-indiema sinċira lejn is-sagrament tal-maħfra nitolbu oħloq fija qalb safja u Alla. Biex fid-dinja jitnissel spiritu ta' rikonċiljazzjoni bejn il-ġnus mibnija fuq il-ġustizzja u r-rispett lejn il-persuna umana nitolbu oħloq fija qalb safja u Alla. Biex inti tagħti il-qawwa lil minu dajjef, il-faraġġ lil minu mnikket u t-tama lil minu fl-aħħar ta' ħajtu nitolbu oħloq fija qalb safja u Alla. Biex aħna li qegħdin nieħdu sehem fl-Ewkaristija niftakru li jeħtieġ naħfru lil ħutna qabel ma nersqu lejn l-artal tas-sagrifiċċju nitolbu oħloq fija qalb safja u Alla. Ejjew inkomplu nitolbu l-mulej jibgħatilna x-xita li matul din ix-xitwa kienet tant nieqsa kif nafu hekk. Nitolbuh jeħlisna mill-pandemija, nitolbuh bil-qalb għal paċi fl-Ewropa u fid-dinja, mod speċjali fl-Ukrajina, nitolbuh għal tant nies li tilfu ħajjithom u nies li qegħdin ibatu. U ma' qudiem magħna kif tafu eżis ħuti għandna ħafna anzjani, morda, persuni bi bżonnijiet speċjali u xekk. U persuni oħra li forsi bħalissa jħossu l-bżonn ta' talba speċjali jekk inersqu it-talb tagħna l-koll hekk minn idejn Marija lill-mulej u ma ninsewx nitolbu ma' speċjali biex iż-żjara tal-Papa Franġisku fostna tħalli ħafna u ħafna frott mixtieq. Fiskiet nofru t-talba tagħna lill-mulej. Mulej Alla tagħna, inti ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix. Eħlisna mill-ħtijiet tagħna, ħares lejn ix-xejn tagħna u waħfer il-ħtijiet tagħna kollha bi Kristu Siedna. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru tal-ilma u mbejt, ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-nedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej mill-żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier jista' kollox. Fil-ħniena tiegħek mulej
ilqa s-sagrifiċċju li sejrin noffrulek li bih fil-kobor ta' tjubitek oġbok taħfrinna ħtijietna u tatina s-salvazzjoni bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfew lubna l-fuq, niżru ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inta s-salvazzjoni ta' wliedek waqt ġdejt u s-safa ta' ruħhom għażiltilhom żmien fis-sena biex fih ifittxu jinħallu minn kull ġibda ħażina u jinqdew bil-ġid li jgħaddi hekk li iżjed jintrabtu ma' dak li jibqa' dejjem. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewwent mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ għal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int, o Salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħ oħtna Marie Bonell. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja
għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrejb, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jint trid fija, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu kunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem amen. Id-dem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem amen. Neżajt bil-ġmiel u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, min dawk stess soffrejt, il-għattu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubiet irfajt, meta mitu irixu xtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek ħajt biex li bis, leħni nħolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmiel u l-majesta, baxxejt rasek b'umilità, min daw stess soffrejt, iħlaqtu tant ħabbejthom. Fuqek stess nubiet irfajt, meta mitu irxu xtajt, jibħassar tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok.
u għal-jamit tint waħdek bis, ħajtek tajt biex li-li-bis, leħni l-olvi lejk, Ġesu li tinqilek. Eżis ħuti kemm għallimna ħaġa tas-sew sabiħa u qaddisa il-qaddistana San Ġorġ Preka meta sejjaħ il-Ġesu msallab il-ktieb il-kbejr, dak il-ktieb li għallimna dak li l-ebda ktieb ieħor ma jista' jgħallimna, mhux biss jgħallimna jtina l-qawwa. Eżis ħuti jew nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab għalina u nsellmulu bil-qalb billi ngħidu nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nitolbu. Tqarbinna mulej bis-sagrament imqaddes tiegħek. Nitolbuk li bis-saħħa tiegħu nitnatfu mid-dnubiet li moddija u niġġeddu ħalli jkollna sehem mill-ġdejt fil-misteru tas-salvazzjoni bi Kristus Siedna, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu u l-ġurnata tajba lilkom ilkoll. Ifa kienet jimlikiha l-om ħdejn bila fid-batiħa fuq salibi mid-den ta' din l-om jil-qalb maqsuma f'dak li mrar bluġieħ mitmuha jifed sejf il-jiknet kem dbatiħa f'qalb uġuħa li madwejja li jifniħa ħasset l-om jimbirka meta jmut il-ġisem tagħna ħamel int li r-ruħ tistana dawlu seb il-ġenna.